il-qasam tal-bidja mux għetjenata il-priorita meħtieġa sabiex din tibqa industria sostenibli. Dan għallu Melkin Borg koordinatur tal-aqda Bdewa TV waqt it nedija tal-istessaqda. Melkin Borg għallu waħda mill-problemi tal-bidwi malti hija l-pitkalija u għall mhux biss il li strutturalment huwa fi stat ħażin ħafna li huwa għataxkira l bidwi iżda wkoll l-organizzazzjoni. Kulħadd jaf x'inhuma hemm il-problemi, kulħadd jaf x'għandu jsir biex dawn il-problemi jenelbu, imma naħseb rieda politika biex dan proprju jsir hemm qatt Barra minnek il-fondi Ewropej li huma allokati li l-om mu miex faċilment aċċessibli. Il-koordinatur tal-aqda tal għal li meta jisiru applikazzjonijiet għal-dawn il-fondi jgħaddu minn ħafna burokrazija. Il-burokrazija -il -il um, u, -u, u dan il-proċess -il um, sfortunatament kajman ħafna kultant jaqta qalb il-bdiju li jattaffetu għolom unkoll operat u l-mota kif jahdmu għax sa' kem u l-fondi, sa' kem jiddeċidu, sa' kem l-applikazzjoni taħħom, ġiċ għacċettata u le il bdiewa irridu, irridu jahdmu diħaftu mu von. Mistoqsi dwar l-maġdijt li l-gvern u jgħat l u għal li għal kemxie bdiju għandhom għacċess għal dan l-ilma, hemm uħrajn li għandhom xacċess. Sfortunatamente, għem bdiju ovvijament li ferjas fejn il-netwerk Għadu maddiċ jow muxħajna għadda. Din laqda ġitim uqfa sabiex ta' tivuċi l-bdiewa li ġew warba mil-gvern. Mal-kimborġ għalli din laqda t-ixtiq li s-saxħahu kol il-relazzjoni bejn il-bidwi u l-konsumatur u ħedġġ bi konsumatori sabiex u lejn laqda għal informazzjoni dwar il-prodotti u dwar il-bidja maltija.